Nsellim lek, Prem-Ministru Lodwa Tajba, il-lum jum il-missiru koll, nawgura lek dan il-jum. Nawgura u l-missiriet kolla. Ekku, nil-akal din l-intervista, din il-ġimma, rajna l-kasta l-Aquarius, inti ħafna li Malta, bħala pajis jimxib konformita, mal-obligazzjoniet u l-liġiet internazjonali, Ġew kol Kunsill Ewropew, rajna wkoll nar il-ġimgħa l-Ministru Karmelo Abela, flimkien anke mal-Ministru tal-Fraj tal-Italja. Se tkun qed Malta biex din il-kwistjoni tal migrazzjoni tkompli tittieħed anka bis-serjetà u biex każijiet bħalma kellna din il-ġimgħa ma jirrepitux ruhom. Naħseb dak il-li ġara fit mim il-ġimgħa li għaddiet huwa importanti ħafna l infemu eżatt l maltin u l-Lawċin u lil kulħadd is-sitwazzjoni kif żviluppat u l-istand xinu. Nejt għaffariet li diġant għalu, imma importanti li n-anfasidżom, fost oħrajn li s-salvataċ tal-persuni li jumbat t-pogġew fuq l-Aquarius sar fi bħra Libjani, illi jekku jgħati jmur fuq il-kunċetta l-eqreb port li jkun sejf, li jkun sigur, dimma kien Malta, imma kien Lampedusa. U fil-fema tiegħi l-aktar punt importanti illi kif dan il-vapur kien tiela lejn l-Italja, ġi ordnat mill autoritajiet italjani biex jiqaf fl ipra bejn Malta u l-Italja, eqre malta mill l-Italja, imma fl ipra xaħġa li tordna xaħġa bħal dik imur kontra l-liġijiet internazjonali. U għalina kien inaċċettabli l-ordni li pruvaw jgħatu l-autoritajiet taljani, jew anka politiċi taljani, illi f'dan il-kas Malta għanda tieħu lil dawn il-persuni blaġir li sar, specialment li wieħed waqqaf waqaf f'nofs ta' baħar dan il-vapur, konna edin fit tarf li tiġi riskiata kriżi umanitarja. U dan huwa fatt gravi ħafna. Mal l analisi tagħna u li aġen xejna b'mod korrett qablu l t kollha internazzjonali li tkellimna magħhom, għalita publikament waq telefonata li saret miej il-Kommissjoni Ewropea permezz tal-President Jean-Claude Juncker. U qed nenfasizza kollu li Malta imxiet legalment. Għax għalija dan huwa l-ewwel punt importanti ħafna. Illi dak li għamilna aħna kien mhux għaliex ridna nissupervjaw jew ridna nilabuha ta' taf jew ħaġa oħra imma għaliex imxejna kif kellna nimxu. U dan ngħidu għax ikun hemm xi nies illi blaġir tal-gvernu tiegħi l-ewwel wieħed jippruvaw jgħidu hekk għandu jsir ma u dawn it-tip ta' fuq. Sa' qabel propju kont qed titkellem kontra l-mibejda. Jiġri jien ħadd id-deċiżjoni li dawn il-persuni ma jitħlux, għax ma kienx responsabiltatana tagħna u għax konna skont il-liġi internazzjonali. Ill il ill Li kieku il-liġi internazzjonali kienet titlobna illi dik hija responsabilta tagħna ġust jew mhux inġust numru jew mhux numru, jill-ewwel wieħed bidejja fuq il-kuxjenza kont nati ordni biex dak il-vapur jidħol. U din rrit namela bħala punt n ħafna. Illi l-argument tagħna kif wieħed ta' sodezza imma nistax naċċetta. Illi pajjiż ieħor ħabib kemm hu ħabib tagħna, li jpretendi li għax aħna żgħar jordnalna x'għandna nagħmlu. Dak iż għadda u mar u żgur ma naċċetta dan il-punt. U dik hija għalija punta punt ta' sovranità. Imma nerġa' li kieku l-liġi internazzjonali kienet qed titlobna biex aħna naġixxu mod ieħor, u ewwel wieħed illi kont naġixxi mod It-tieni punt li xtaqt nagħmel huwa dan. Illi fil-waqt li aħna aħna bħalissa għaddejjin minn fażi delikata tar-relazzjonijiet tagħna mal-Italja. Ġar importanti, l-ikbar ġar Ewropew li għandna ħdejna pratikament il tilet l-gbar pajis fl unjoni Ewropea importanti ħafna. Għanna relazzjonijiet ta' ħbiberija, relazzjonijiet ġeografiċi, relazzjonijiet storici, ta' ekonomija, ħafna mill-kumpaniji ta' għana jitrejdijaw ma' l-Italja, ħafna taljani jiexu Malta, għamlu Malta id-dar taħħum u jurit nejt u jurit nitfa' il-messagġ tijaj l-komunita taljana u Malta illi huma merħba bijom, it-Taljani, Malta, aħna merħba b'kulħadd mi kull min iġib tajjeb minn jenna biex inkabru l-ekonomija u kont kommos ngħid ukoll. Bir-reazzjoni fuq social media u pubblikament minn ħafna Taljani li jgħixu għaw Malta illi f'din il-kwistjoni ħassew illi Malta kienet korretta u li qabżu għal Malta u li sejħu lil Malta id-darġ li tagħhom, li laqatom u li taħtom l-opportunitajiet. U jien ta' dan kollu, um, onestament, ħassajtni kommos. Imma aħna minna fil-waqt li nkunu sodi edin nibbilanċja bejn is sodezza u bejn nirridu laħja relazzjoniet ma l-Italja u fl ħar mill-axħar il pożizzjoni tana u tal-Italja mandiċ għalfejn tkun differenti minn xurxin. U għakina għalek il-li il-ministru tal-affarijiet barranin mar fuq istruzzjonijiet illi tkellimna fl-imkien mar l-Italja fejn ġemil uħm mill ministru taljan ankawara l-sarqbil l-sirdin il-laqa u jien informat li kienet laqa pozittiva ħafna fejn nittama illi dak li ġara ma jieġi ir repetut illi il-punt principali mux jek malta ta' amir u le Um, il-bicċa taħħa, Malta dejja ma' għamlet il-bicċa taħħa. Anka l-argument li Malta miex ix kapaxi tuħassib search and rescue area taħna. L-ewel net il-search and rescue area taħna ija fost li zar kienet storikament. Għax qabel kienet tinżel saħan sitranka saħnaħat isfel tal-Afrika. -ta It-tinenet l-oblig internazjonali taħna li mu mi search and rescue area il-li bximotie u namlu xi ħajt fil baħar imma li nikkoordinaw kull operazzjoni li kien hemm u ma kienx darba waħda. Darba li ji darba. Illi Malta b'xi mod ieħor naqset minn dawn l obligazzjoni tagħha. Kien hemm ukoll statements fil-medja Taljana li Malta qed taqla flus għax dawn il-patrols. Malta forsi kontrarju ta' pajjiżi oħra ma tieħux ċenteżmu wieħed tal-li tagħmel il-patrols fl prataxa tagħha. Imma hija ta' sovranità. Jiġifieri lebda ebda ma jista' jaħseb li jista' jieħu parti ġeħ kemm hemm it-territorju tagħna u naħseb dal-punt ukoll ġi klarifikat u mal-awtoritajiet Taljani u nħarsu l qoddim li jkun din il-ħidma konġunta li terġa' tibda jien fid-diskussjonijiet li kelli din il-ġimgħa kemm mal-President Franċiż Emmanuel Macron kem Jean-Claude Juncker, kem presidenta l-President tal kunsill Ewropew Donald Tusk u messagġi li ntbaħtu li li u tkellimt mot informali ma meċċej oħra Ewropej. Il-puntana meċċejtu l-qoddim, aħna l-pozizjoni tana bħala Malta ma jimbledliċ, dejjem konna konsistenti, tant kem konna konsistenti, u għwek juri kem u għala għal ta' kif taġi xil l-muxi tħarres il-lum imma tippjana l għada pitada. Illi li l-na ma jistaj nawiċna uċna. U Edward, nispiegħalek għaliex jek t-permettili. l ewwel net. Malta kienet l-uniku pajis fl-imkien ma stat membru iħor tal-Unjoni Ewropea, l-Irlanda. Illi meta l-Italja u l-Greċja kell-lom il-problema għawija tal-immigrazzjoni u l-Kommissjoni Ewropea għamlet il-mekkanizmu biex jitqasmu numru ta' immigranti mill-Italja u mill-Greċja f'pajjiżi oħra, aħna konna l ewwel pajjiż illi għacċettajna li ġibnijom il-dawn in nis u sallum il-ġurnata u minn żewġ pajjiżi li għamilna nadmirna Issa jinn niftakar dak iż-żmien kienem minn qalli u kritikani publikament li jgħid isma' meta kena bżonna ħna ħattijħor mennix u għallura ma nejnu li ħattijħor aħna. Dik setet kienet stand popolari, imma fil-fema tijek kienet tkun stand illi tamin jobżoq flajru jiġi fwiċu. Għalix konna nispiċċaw f-situazzjoni fejn nuru li aħna maħnix interessati f-solidarieta u li solidarieta n-advokawa na bis meta jaqbelilna u mux bħala prinċipju. Finnaħal oħra, il-moment li aħna imxejna b'dak il-mod. Ħadna hekk minn ser zbal madwar 70 persuna mill-Italja. Dik hija huwa punt li l-lum il-ġurnata li nqalet din il-kriżi nistgħu insemmu ba' uċna nagħmel u ħadd ma jista' jmerih. L-Italjani, l-Ewropej, kull pajjiż ngħidulhom isma' li l-naqet l li mornejn is-solidarjetà meta konna wieħed mill luniċi pajjiżi li urejnija bil-fatti dis-solidarjetà. It-tieni punt nejdu xnejdu. L-applikazzjoni tal-azil f'Malta baqaw u huma it-tini l-ola fl-Unjoni Ewropea kollha. Ninsabu biss wara l-Iżvezja meta jiġu per per, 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 inhabitants, skont il-numru ta' inhabitanti li għandna bħala ratio ġifieri. U jkun hemm min jgħidlek isma' jekk ma taħlux fid-dajes kif għandek applikazzjonijiet tal-azil. Għax għandek fenomeni oħra. Għandek kena ħafna libjani. Nies illi jiġu mill-Libja um, mod leċtu, mhux illegalment, libjani illi jiġu biex jgħixu fostna u minħabba situazzjoni fil-Libja japplikaw bħala azil. Għandek situazzjoni ta' nies illi jitħlu l-Italja jew jitħlu f'pajjiżi oħra, jiġu jfittxu xogħol aw Malta u japplikaw għall-azil għal Malta. Ġifieri Malta il-pis tagħha qed Id-differenza bejn drabi oħra u darba u għali, u għan mu maħnix edin nkunu platejali fil-motta kif nitkelmu dwar dan kollu, għaw il-xol illi jiflaħ, jixrob dan l-influss, u jikunem minni għajda kisma jek tejdu li għamżon il-barranin. X-differenza għad għamlilkom. Aħna, u għapuntu kol ta' principju. Jill-ewel u li nejt li jemżon il-barranin jġuf pajisna biex jikomplu jikabru l-ekonomija imma mbagħad min-naħa l-oħra jill-ewwel wieħed li ngħid li hemm bżonn li jġu, persun li jiġu jiġu b'mod legali ninkunu nafu minn dieħel, min huma, kif teħlin, eċetera, eċetera. Dan għalija dawn huma punti importanti minix nistanna mirakli fil-Kunsill l Ewropew illi imiss hemm soluzzjonijiet li reġgħu qegħdin jiġu advokati li aħna tkellimna dwarhom u il snin niftakar il-ħabib tiegħi luż grek jagħmel rapport fil-Parlament Ewropew eżatt dwarek u jsemmi l-punti li qed jisemmu issa Franza din id-darba dwar postijiet ta' f f'pajjiżi terzi u semmew kemm il-darba mbagħad fil-verità ma jkunx xe ftejn minnhom din imma hija waħda mill ixu li, li naħseb tiġi diskussa qed nifhem li l-Gvern franċisa sa qed dan il-punt. Waħna lessin il diskutuħ dan il-punt bis um, nerġa il-pozizjoni soda li ħadna hija pozizjoni soda li hija li mill liġi internazzjonali. Miex pozizjoni soda li ħadna għax supervi jew li rridu um, nuru nagħmlu xi punt Aħna sodi għax aħna legalment korretti. Li legalment kellna nieħdu dawn il-persuni, jill-ewwel wieħed kont niġu il-poplu Malti wawċi nejt isma' ħanerfaxħajindin, responsabilta ta'na, u ħajkonna namlu ekk ekk għek, mot umanitarju u b'mod legali. Ma' muħnaċċetta għat li kunem pajisijħor li jordna li l-pajizi xandu jamel. ħabib kemmu ħabib dal-pajis. U minn kjeda nkollu nerġanijt, ħahna ħriċna ma' l-ewel li ta' l-biberija u għaf l-interess li ma' jkunxem antagonizmu ma' l-ġirintana u għaf l-interess li npoġġu madwar l-istess mejda u li inkunu fuq l-istess naħa, għax l-interessi u huma interessi komuni. Prim Ministru, inti dwar l-immigrazzjoni biex un batin saqsik xi mistoqsijiet oħrajn, anke mil interessanti, anka brabta ma laqdiet mhux governattivi fuq l-immigrazzjoni, qed dawn li jaħdmu fil-Mediterran li li jkun hemm anke forsi jirregolaw ruhom ikun hemm afas regolatorju anke dwar dan. Għaliex qed tajtek? Għaliex L-ewel net nemmen illi illi li ħafna minn dawn l-għadit mux governativi li għedin joperaw dal-qasam huma maqdit ġenwini u regolati tajjeb li huma kif nejdu il-li għandhom strutturi ta' governance b'saxħitom ħafna. Jekk nsemmu l-Metsan San Frontier, Doctors Without Borders, jistaw ġili għamlu statements kontrina irrelevanti imma għandhom struttura b'saħħitha ħafna huma organizzazzjoni internazzjonali b'saħħi ta' ħafna. Dawk m'għandniex problemi bihom. Hemm organizzazzjonijiet ħafna illi il-motta kif jaġixxu jkun dobjuż. Jien inġibdiet li l-attenzjoni kif li milu barra il libja fl-ibra territorjali Libjani kien hemm vessel partikolari li beda jitfa fuq social media jgħid isma' aħna m'għandniex bħalissa operazzjonijiet ta' salvataġġ, kull min kollu bżon jista jajdil naħna edin għawek. Da jinsu għed Reklam, isma oħorġu, ħalli nġbruko. Mux għacċattabli, inti għacċattabli illi itkun em xaħat illi għet xaħat illi għet diffikulta, u tejnu. Mix għacċattabli l-dak li jkun toqt tħajru pratikament biex jasmu għallura kif li tali għanda code of conduct, irridu naraw li nimmeni l-Europa għanda jkolla ċertu tip ta' code of conduct, l ewwel ħaġa. It-tini ħaġa. La darba etnof u pal Unjoni Ewropea, il-miljoni biex nitrejnijaw il-Coast Guard Libjana, il-din il-Coast Guard Libjana aħna irridu nejnuwa u taħdem. Li fil jekk ikunem operazzjonijiet ta' salvataġġ fl-Ipra Libjani, emmek il-Coast Guard li bijana tkun parti essenzja li minn dawn l-operazzjoniet ta' salvataġġ. Għaxin kella ma' jkunx ċattabli motiħor fil-fema tiegħi trit ikollok l-involviment ta', -ta dawn l-stakeholders kollha. Um, nemmen li jemmek wieħed jista' jasal u li qegħdin um, anka fuq livell Ewropew fuq l-istess uh, linja taħsib biex, biex nimxu l-qudiem. Rrid nimmaniġbet l-attenzjoni għax issa inqalet dil-kwistjoni u dinja kwistjoni kif sanwin ħafna illi kif it-missa il-sentimenti muxa u malta bis kull imkien ifuru intilfu rap-intrap waqaw u talaw gvernijiet kienem protesti u kienem itil i-bazati fuq il kwistjonijiet jitta li għandhom xaqs muħu immigrazzjoni u għallura u jħatrit fil fema tijaj, dejjem jibbaża fuq il-fatti u fatt il-laħħat mu isemmi jisemmi huwa li bid-deċizjoni li t mill-Unjoni Ewropea sa jinnik kritika l-Unjoni Ewropea ma tħadġ bizzejet azzjoni. Imma rridu natu l-ċesri dak li għata ċesri, laffajt ill il-li saru, ma nestawx nejdu li ma sarux. ħat jħat jinsa, jisemmi, illi bejn il-sena l-ohra u din is sena il-crossings, fil-Mediterran, ġifiri l-ammont ta' il illi waslu mit-ċentru tal-Mediterran, ġifiri bejn il-Libja u l-Europa, naqsu. U ma naqsux wieħed jew tnejn, naqsu b'78%. Ġifiri fejn is-sena l-oħra fl-istess periodu kienu jaqsmu mitruħ, illum il-ġurnata jaqsmu 22 ruħ li huwa naqis drastiku ħafna. Short hemm għal dawn il-persuni, xorta wa fenomenu li jridu noqogħdu attenti għal short wa volatili, imma l-ammonti naqsu drastikament u ma naqsux kombinazzjoni. Naqsu għax qed isir xogħol illi forsi hawnhekk l izbal Ewropew huwa li ma wieħed ma jitkellimx biżejjed dwaru. Qed isir xogħol. Kemm fil-pajjiżi ta' oriġini minn fejn jitilqu dawn il-persuni? kif ukoll fil-frontieri tan-naħa l-oħra, tan-naħa tad-deżert. Hemm xogħol gbir qed fil niġer aħna ah, wek kulħadd jitkellem fuq il-Libja. Imma e dawn ma jirux bil-helikopter fil-Libja, dawn jaqsmu minn posta għal ieħor. U l-frontiera mal-Libja għandek postijiet bħal niġer postijiet bħal Chad, fil-Unjoni Ewropea sa qed engaged mad -paj -mad -paj Bix, ma dawn il-pajjiżi biex ma jkunux passatur u li jaraw li l affariet jisiru bl-aħjar irrit nejtu koll li l-fenomenu irridu namlu differenzazzjoni. Differenzjazzjoni bejn persuni li huma asylum seekers ġenwini li għedin jaħarbu mill repressjoni li għedin jaħarbu mill gwerer f'pajizom li għedin jaħarbu li ma jibqaw xemmek jenqatlu. għatlu li dawku għu situazzjoni ta' krizijiet umanitarji. U għandek situazzjoni toħra ta' immigranti ekonomiċi illi tifimom imma hemm regolamenti dwar immigranti ekonomiċi ġifiri dak li kun ka jgħalli kaxi ma nistax nsibġo pajizi. Trid timxi bir-regoli li hemm, jekk ma tistax issibġo pajjiż, jekk hux pajjiżek huwa konsidrat bħala sigur, mur l-ambaxxati, applika l-vizas, tinate u ma tinata xin nejt jekk ma nagħmlu xi għal dawn il-persuni. Minna allora l-asylum seekers nemmen li m'għandix għom um jibqgħu jaqsmu bid dajesim imma għandhom jinħolqu ilna advokaw korriduri umanitarji. Illi jekk persuna għajda fil-periklu f'pajjiż partikolari mhux tagħmel tissogra ħajjita taqsam deserti wipra bix safe, manna hna, u ipra biex tiġi safe, ma għandna nieħdu ħsieb aħna illi inċaqal minn post mhux safe għal post safe bħala komunità internazzjonali. Imma minnaħal l oħra il-persuni li għedin sempliciment nejtin fil waqt li nifimum, li għedin ifiċu ġobba -ah ħjar, jew li kollu maħiċina aħjar, xaħġa naturali. Irridu eh, nirregolaw għom sewa, għaxin kalla ikun unfair. Għal dak il-li ġej muxħan semmi pajizi biex man pizzax li jmur fil-flambasċata ta' pajis Ewropew f'dal pajis tijaw. Japplika għal-viza, tiġi rifjutata għal-viza, għal raġuni u għahra, il ma' namemx ta' għamil mux U jisma bil-ġar tijaw, il-li dan talaq fil-dezert, għabad dajsa, daħal fil-Ewropa u għacċettat. Jaj l ma' la' jien. Mux ħanqot napplika għal viżi ħanqabat il-dajsa un għumur fil-Ewropa. U għemmek, Mux għed t-inkorraġi il-prattika tajba, l-għana għasab li għandu s-sir differenzazzjoni bejn it nej Għan saqsik tal-axħar dwar it-fagħal biex najdu għek, għax din il-ġimma kienem ħafna fferjt interessanti brabta mal kellek il-kumitat parlamentari li issa rajna l-emendi fil-liġi tal-IVF issa jinsabur bas pass il-bot mill-li jitħlu fil u propju anka l-lum fjum il-missir ma anka mux biss il missiriet anka l prospettiva prospettivet jaraw liġi li forsi s-satati jomfer fer fil-familja. Ma il-gvernu ta' eħejji diversi bidliet anke fuq il-liġi tal-ħarsin ta' tfal. Per eżempju, biex natun għafti t-sfond, set naħħu responsabilta minn fuq il-ministru li firma l-care orders, set daħlu l-kunċet ta' adozjoni anka f-min ilu jiffosterja t-fell jow t tifla minn min 10 snin, jem ħafna f-fart interessanti dwar dan u koll. l-għu jien kontent ħafna bil-mod ta' kif meċa il-Kumitat abbozzi tal biċ biċ dawn il il-Dal-Liġijiet. Tmeċġa tajab ħafna minn-Sefansrin għad Soppardi, ġi l-Lidijat mod tajab ferm minn-Deputat Prim-Ministru, kanna kontribuzzjoni minn-numru ta' Ministri u Deputati Parlamentari taw xol tajab ħafna, kanna l elena Dal, l edward Zammet Lewis, l-Giulia Farrugia, l-Rozjen Kutajjar nittama li muqet il-ħat ma dawk e, niftakar li kienu emmek e, flimkim mal wip Byron Kamilleri e, illi għamlu xol tajjab ħafna un ringrazzjom tal-ħidma illi għamlu f'dan f'dan il-regward. Kont sorpris mill attitudni tal-oppozizjoni li bqajt ma fimtix, għax l-oppozizjoni meta għamilna l-emendi tana, l-pozizjoni tana, l-ewel ħarġet tejt, tara bidlu l-affarijiet kanna raġuna ħna. wara waraftit għalu, isma, dawn ma bidlu xejn, mu veru bidlu xejn. Umbat jina attendejt ukoll kol għal tal ta' dan il-kumitat, u fieħ letteralment il pożizzjoni tal-oppożizzjoni kienet kontra kollox. Ifir ma kienx hemm punt il b'xi jew ieħor ma kienux kontra. F'il-laq li għattendijt jien kont, kont sorpris fil-verita il mod illi per eżempju b'dew juġu indirizzati il-single families, persuna wahda illi tkun tritt ta' amel la' IVF. Dammet ta' tas ta' sninilu f'pajizna kena situazzjoni ipokrita. Un-nerġa' nfasidza' ipokrita. Fejn personi tal-istessess, tal-personi t tal-istessess, biex jaddottaw kienu jahbu il huma koppja u jaddottaw bħala single parents. Dak iż kienet tajba. Issa għax persuna singola għal diversi raġunijiet um, tkun trid tidħol għall-IVF qed jgħidu din mhix familja. ma nistgħux bħala bħala xi ħaġa li nagħtuhom xi tip ta' ugwaljanza. l-attitudni konservattiva ta' retorika fil-fema tiegħi medjevali illi smajt minna ħata l-oppozizjoni fħafna mid-diskussjoni, ma nistax nifima jenta Onestament, ma nistax nifima. Anka l-attitudni li jissu, isma, um, min ħajmur jgħamil l-IVF jissu għan fil-ħodu, ħakafe, l eh, l-lum ħammur l-IVF. Jifiri, i-offensiva. Għal min jaddi min -da dan segrifiċu mela dan kustjoni li inti tmur tamel l-IVF, għal pjaċi rax mandek x tejt l-IVF. Dak li jkun jkun, aktarx għadda xur biex ma snin jipprova jkollu tfal. Wieħed jiprofa bil-metodi kolla possibli. Jkun hemm Un bat, wieħed jibda f'din it-triq u f'din it-triq m'hemmx garanzija li ternexxi li inti ta' il-proċedura, ħafna drabi trid-dajem miktar minn ċiklu jħed. Rifiri, um, l-attitudni tal-oppozizjoni f'dal qasam kienet xaħġa li ma nistax naqbel maħħa um, u nishtiq illi minna tal oppożizzjoni idawru dan il-motta kif ħarsu lejn ix u lejn dawn il-familji. It-tieni netta għamilna emendi anka jider fuq suġġeriment ta' membru partikolari tal-oppozizjoni, insertat tabiba Maria De Gwara, illi kiet ta' amel proposta dwar kif għanna ħallu l-specialisti determinaw il-numru ta' bajt liġi fertilizzatu u trattament tal-embrijuni u kollox, u fil-wat li l-gvern ra' illi da' suġġeriment jgħamel ja sens, l-oppozizjoni stessi votat kontriħ da' suġġeriment. Ija xaħġa fantastika il taking on board suġġeriment tal-oppozizjoni, ta' membru tal-oppozizjoni, bat l-oppozizjoni tmur kontra il-membru ta' xastess. Aħna dan il-vot għan iħduħna rittli tal ġejjin fejn din il-liġi ħankun għetni vota bħala gvern kompat, fejn ħankun kun għetni wet u parti oħra mill manifest elettorali tagħna ħaris il-qoddim illi nimxu b-mod kompat, għaxħanna mandat u għaxħanna qabil għanna għabil bejnietna wara l-diskutajna fit-tul din il-liġi. Ma nafx l-oppozizjoni jekkux ħatati free vote kif intqal fil-bidunet jew le, mux fil-inkarigu fil tijaj li din f'din il-kwistjoni li jużgur li il poplu jistaj serraħ moħħu li għandu gvern li ħajed deliveri għafdan il-qasam ukoll. Fil-gwart tal-Child Protection Act, din hija xoll tajba ħafna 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 li ila s-sir Edward l-qasna din hija waħda mill ewwel affarijiet illi bdejna fl ewwel leġislatura tagħna. Kien bdiet taħdem ħafna fuq il dakinar ministru Mary Luis Preka, il-lum president, kompla jenfasizza fuq Michael Farrugia um, uh, u issa l-esta xogħol u kienet sena ta' xol ta' ħidma importanti ħafna Michael Falson xorta minnkejja li din il-liġi saret konsultazzjoni mal-stakeholders, xorta għazilna jenuħorġu għal konsultazzjoni, konsultazzjoni ġenerali, għalix hija liġi delikata mens, għax għed t-tkellem dwar t-fall, minni għed jismana nix nfemmu xi punti tal-bilanċ li ridu nħollu. I kollok situazzjoni ta' tfal fall li kun għedin jiexu f-situazzjoni ta' periklu, fid dar taħħom, situazzjoni ta' neglekt situazzjoni ta' abbus, situazzjoni ta' telqa. U emmek l-istat irrit jitħol biex l, l dawn it tfal joħroġom minn dak il-periklu u f f'post sigur. Di mi faċli. Għax ħafna drabi tkun situazzjoni fejn inti qed l int tfal mill-ġenituri naturali tagħhom. Ija taqsim il-qalb. Bil-mod ta' Bil kif qed indaħlu din il-liġi, qed nassigura aktar checks and balances. Li l-ewwel qed naraw li ma jsirx abbuż minn dan il-poter tal-istat li jieħu tfal biex jit-għedu f'post sigur, l-għan ikun li jekk il-ġurnata u kalla jrid il-ġenituri jirranġaw is sitwazzjoni tagħhom ħana eżempju reali. Kazijiet ta' tfal li jiexu fid-djar ma' ġenituri li t-nejn u ma' addict għall-eroina, per eżempju, ma jistawx jieħdu xsibu. Kunu għedem situazzjoni perikoluza dawn it-tfal. Et jiexu situazzjoni ta' abbus, situazzjoni ta' swat. Imma fl-istess ħin, jek dawn il-ġenituri jirranġaw il-situazzjoni xom, jridu jkunem sistema biex it-tfal l-ura. U għemmek jitħol u kol-sem tal-alp. Għax inti tfal tkunu t jew f istituzzjoni jew kif aħna nippreferu ant il-foster parents. Kunem ċertu rabta mal-foster parents. Li jemmekku jieġi punt delikatissimu kol. Et naraw kol situazzjoni dwar kif. Kazijiet fejn dawn it-tfal, situazzjoni tal-ġenituri naturali taħħu ma titranġax, ikunem options dwar kif it-familja l-ġida li kollom tista' ssir il-familja dejjema tagħhom. U importanti ħafna aktar minnek fil-fema tiegħi u forsi ftit hemm min japprezza illi id deċiżjoni li f'dan ir-rigward ħanneħuhom minn idejn il-politiċi. Jimman ma għal Michael Falson illi kull filgħodu ikollu numru ta' karti għoddimu fejn irid jiffirma biex dit-tifla jew dan it-tifel Jittieħed minn għandmu jew minha tmissieru. Dik hija xi ħaġa -responsabiltà enormi taqsim tal-qalb. Niftakarni ikellimni dwara l-eks Ministru Luż Galja. Kien qalni fuq din il-problematika kbira din ir responsabilta kbira. Aħna fl-aħħar qegħdin ngħidu li mhux il-politiku jidħol din ma tidħol il-qorti li jkun il-ġudikant illi jara l-affarijiet kollha u jiddeċid il-ġudikant, tiddeċid il-ġudikant xandu jisir. Jien nappella l kulħat tanka min forsi mu mitla ta' dan il-sujġet biex jati daqqatajn lejn din il-liġi u lejn il-dokument ta' konsultazzjoni għet sir Ija liġi importantissima illi t-forma partim il-fibra soċjali tal-pajis u li ħataffetwa u li taffetwa il-ħajja ta' mijiet. U din għad dover li we strike the right balance bejn l-interessi differenti, ma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar fejn niġu f'sitwazzjonijiet konfliġġenti hemm il-prinċipju ewlieni li jgwidak. Dak Id-dak il-prinċipju x'inhu? L-aħjar interess tat-tifel jew tifla. Grazie f'na Prem-Ministru, auguri għal dan il-jum, jum il-missir, u fuq tonik tal-leġer, nauguri għalek ma' Senegal u xe kiet iżom din. Et t-segwi xe l-op, jowek? Irnexxi li man segwix tal-Portugal u Spanja, ġiviri, ma' s li man segwix e għax kelli impenni jħor. Segwi loba tal-ftuħ u dik l-r-naxil l-insegwi l-insegwi s-sawab jgħajt l-ghost. Iba ma s-senegali t-nżom ta' kelli naqra dublu fuq li jgħak nżom x-mal-eġittu ma għandhi simpatija maħħom ma iktar nittama li morru li ta' jieb u x-talin jaslu m-arsa t-tini auguri.